Għal ġurnata oħra pajjiżna reġa' rreġistra numri għoljin ta' każi pożittivi ġodda ta' COVID-19. Dan wara li tħabbar li fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 133 każ ġdid pożittiv. B'hekk l-ammont ta' każi attivi reġa' żdied hekk kif il-persuni li fiequ fl-aħħar sigħat ammontaw għal 95. Il-każi attivi issa qabżu l-2300 bit-total tal-infejqa jlaħħaq kważi 12,000 persuna. Iżda dan kollu donnu mhux iħasseb lill-Prim Ministru Robert Abela. Sitwazzjoni ta' business as usual. Morru lura għal normalità. Filwaqt li l-Prim Ministru qed jgħid li pajjiżna se jmur lura għan normalità sa Mejju li ġej, Chris Fern jaħsibha mod ieħor. Bissa s-sajf li ġej ikonna l-ħajja tagħna li reġgħet qabdet ir-ritmu. Mill-każi mħabbra 46 ħadu dan il-virus mill-qraba, 19 ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol, 8 kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, filwaqt li 13 ittestjaw pożittivi wara li attendew attività soċjali. Il-bqija tal-każi kważi 100 kienu kollha sporadiċi. Intant matul il-lejl bejn il-ħadd u tnejn waslet Malta l-ewwel konsinja tal-vaċċin kontra l-COVID-19 illi ġie żviluppat mill-kumpanija Moderna. Dan wara d-deal illi laħqet il-Kummissjoni Ewropea ma' din il-kumpanija internazzjonali. Il-konsenja waslet fuq titjira diretta minn Brussell ftit wara nofs il-lejl. Fil-ġimgħat li ġejjin mistennija jaslu iktar konsenji ta' dan il-vaċċin. B'kollox Malta mistennija tieħu 750,000 doża taż-żewġ vaċċini. Sa Settembru ikunu tlaqmu 2/3 tal-popolazzjoni tagħna. Sissa f'pajjiżna tlaqmu madwar 4,000 persuna fosthom ħaddiema fis-settur tas-saħħa, kif ukoll anzjani li għandhom il-fuq minn 85 sena u dawk residenti fid-djar tal-anzjani. It-tilqim tal-poplu in ġenerali se jibda fl-aħħar ta' Mejju.